Joseph biss ma jistax jitkellem, min ma jridux ikompli jikkomunika man-nies. Kliem il-mara tal-eks mexxej tal-Labor u eks-Prim Ministru Joseph Muscat, Michelle Muscat, illi mit-tlieta filgħaxija spiċċat titkellem għar-raġel tagħha u tajt illi bħalissa għaddejjin stejjer isteriċi. Taħseb li tradejt il-fiduċja tan-nies li votawlek Dr. Muscat? Ma naħsib. Dan wara li permezz ta' post fuq Instagram Michelle Muscat attakkat id-deċiżjoni tal-Maġistrat Rachel Montebello li aċċettat it-talba tal-Avukat Ġenerali biex Muscat u sħabu ma jitkellmux dwar il-proċeduri illi għaddejjin. Iżda, bost esperti legali insistow li din mhijiex gagging order kif Muscat flimkien mal-qbija tal-akkużati l-oħrajn b'mod normali ġie ordnat biex ma jikkummentax dwar il-każ għalkemm fil-verità jista' jitkellem fuq kwalunkwe suġġett ieħor, inkluż x'safar jagħmel u jekk mhux minnu illi mistenni jsifer lejn il-Barbados ma' bankiera kif qed jiġi allegat. Michelle Muscat min-naħa tagħha allegat illi hemm xi persuni li ma jridux lil Joseph Muscat jitkellem li qed idejjaqhom f'attakk dirett fil-konfront tal-uffiċjal prosekutur Francesco Refalo u l-Maġistrat Rachel Montebello. Wallaqstant, bħalma issa saret prassi, Michelle Muscat ingħaqdet mal-qbija tan-narrattiva tal-Labor b'attakk aħraġ u insinwazzjonijiet bla bażi fil-konfront tal-qrati. Surrealment, hi saħqet illi l-fatt li sifru l-għada ta' smieħ tal-kawża kien hemm min skandalizza ruħu hekk kif taċ tifhem illi sifru fuq xogħol. Ta' filwaqt illi rringrazzjat lil miġema deskritta minn Michelle Muscat bħala ċivili illi inġabret quddiem il-binja tal-qorti biex jagħtu sosten lil Joseph Muscat biss. Grupp ta' nies illi kienu msejħa sabiex jipprotestaw kontra l-akkużi fil-konfront tal-eks mexxej tagħhom, iżda mhux l-għada biex jagħtu sosten lid-deputat mexxej attwali.